Insellmilkom, illum it-tnejn 19 ta' April, it-tielet ġimgħa tal-Għid. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Għal xiex nistinkaw fil-ħajja? Għal dak li fl-aħħar jispiċċa jew dak li jibqa' għal dejjem? Ejjew narfu x'inhuma l-prijoritajiet tagħna hekk kif illum Ġesu jistedinna biex nitħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Nisqar l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik u lej ħniena. Lej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mu lej ħniena. Lej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek, il-dawk li jitbedu mit-triq tajba, u bektejnhom jerġgħu jsibuha. Għamel kull min jisqar li unistrani bijet minnu kull ma jtebba il dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li mi jekkiex u jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stiefnu, kollu grazzja u qawwa, kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja. U bdew joħduha ma' Stiefnu. Imma ma kellhomx ħila jqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: aħna smajnieh jidaj b'Mosè u balla, anqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u l-kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda folot biex jgħidu: dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret għad iħodd dan it-tempju u jbiddel id-drawiet li tana Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu, qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni il-parir tajjeb. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Triqati burejtek u inti weġibtni, għallimni l-kmandamenti tiegħek, femni t-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digreti tiegħek. Flimkien,
Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Urja lilek mulej. L-għadda li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlifdajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru waħedhom. Mela waslu xi dajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu l-Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh, Rabbi, meta ġejtaw? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma għax kiltu mill-ħobs u ġbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żgur li ħadd minna mhu se ylum lil dawn in-nies illi marru ifittxu lil Ġesu. Kellhom l-esperjenza ta' tkattir tal-ħobs u għalihom Ġesu kien dak illi jista' jipprovdilhom li għandhom bżonn u allura marru jfittxuh. U meta ma sabuhx qasmu bid-dajja sa naħa l-oħra u meta fl-aħħar sabuh għalulu ishom biex jilmentaw Rabbi meta ġejtaw, speċi ħrabtilna naħa l-oħra. U Ġesu li dejjem jitkellem ċar u bla kantunieri jgħidilhom intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tgħidilhom Ġesu intom mhux għax rajtu s-sinjal u emmintu, ma tkomx din il-fidi fija, imma qed tfittxuni għal dak li provdejtilkom. Imbagħad jgħidilhom tħabtu mhux għall-ikel li għaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Ħanħarsu ftit lejn Ġesu. Ġesu huwa dak li dejjem jitkellem ċar u li ma jfittix li jinoġob man-nies mal-folla. Innutaw kif li jagħmel Ġesu u li jgħidilhom mhuwiex biex in-nies jieħdu pjaċir. Ma jfittix ġifieri li jgħid lin-nies dak li huma jridu jisimgħu, imma li jgħidilhom dak li għandhom bżonn jisimgħu. U għalhekk Ġesu huwa dak li jgħin lin-nies biex jarfu ma jiġrux wara dak li huwa materjali u li jgħaddi, imma dak li jibqa' l dejjem. Għax Ġesu jitkellem ċar u jaraf tassew il-bżonnijiet tan-nies. U jgħinhom biex jibdlu il-mistoqsija tagħhom. Innutaw ftit kif
Meta ġrew biex isibuh lil Ġesu, il-mistoqsija f'moħħhom kienet x'se niksbu, x'se nakkwistaw, x'se jagħtina. U Ġesu jgħinhom biex jibdlu din il-mistoqsija. Mod li fl-aħħar il-mistoqsija tagħhom hi x'għandna nagħmlu. Hekk għax x'għandna nagħmlu dik il-mistoqsija importanti ħafna. Narawha fil-kelma tAlla niftakru pereżempju tar il-qudiem fl-Atti tal-Apostli meta San Pietru joħroġ jagħti l-aħbar li Kristu qam mill-mewt, li Kristu huwa ħaj, li dawk in-nies miġbura hemm minn postijiet differenti. Meta spiċċa Pietru il-mistoqsija kienet tan-nies x'għandna nagħmlu. U Ġesu jgħidilhom hawnhekk emnu u dil-fidi tagħkom imbagħad għejxuha fil-ħajja ta' kuljum. Għalina din is-silta tal-Evanġelju hija dawl għall-ħajja tagħna. L-ewwel nett fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Biex aħna meta nħarsu lejn Alla ma naħsbux biss x'se niksbu, se nakkwistaw, se jagħtina, anke t-talb ma jkunx biss għatini. Ma nħarsu lejn Alla mod li jkollna dik il-fidi sħiħa fih u fl-imħabba tiegħu u li hu jaf dak li għandna bżonn u jagħtina dak li huwa taġid għalina, anzi jgħinna nintebħu bil-bżonnijiet veri tagħna l-iktar profondi tal-qalb tagħna. Imbagħad anke din is-silta tgħinna fir-relazzjonijiet ma' xulxin. Biex aħna meta nittrattaw ma' xulxin bħala persuni ma nħassux lejn l-oħrajn u f'moħħna jkollna se nieħdu, se nakkwistaw minn dawn se jagħtuna. Imma ir-relazzjoni tkun relazzjoni tas-sew ta' rispett lejn id-dinjità ta' kull persuna. U meta nħares lejn ħadd ieħor jien ma naħsibx se nikseb minn għandu jew minn fuq daru, imma kif nurih tas-sew rispett bħala persuna. Nitolbu Immulej din il-grazzja llum li aħna jsaħħaħ fina il-fiduċja fih u li jgħinna fil-ħajja tagħna biex nitħabtu mhux għal dak li jgħaddi imma għal dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x'għandha l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem ikollna fidi sħiħa fik li inti tara fil-qalb tagħna u tgħinna narfu wkoll il-bżonnijiet l-iktar profondi tal-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamilna mulej x-xhieda tal-imħabba tiegħek fost l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, nitolbuk biex tgħinhom fid-diffikultajiet u fid-dbatija tagħhom u tgħin ukoll biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk is-saċerdoti u reliġjużi li qed jaħdmu kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, speċjalment ma' dawk li huma fil-bżonn biex inti tgħinhom ħalli bil-ħajja tagħhom u bil-ħidma tagħhom ikunu tassew ta' għajnuna għal dawk li għaddejjin minn tbatija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem, anke dawk li huma vittmi ta' inċidenti, nitolbu għalihom biex inti tilqahom fi ħdanek u biex tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna li tħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek issa ferħ akbar ixandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U għajret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilgħena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien singħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Naħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferr il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, ingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi,
Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobieta ħarissa min-nar tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet talina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenereweħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenereweħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Qabżinat ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna palma nafru minn uħati għalina, daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern
u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum matina llum, affrinna nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Zima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Zima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Zima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santis Morina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, ta' ħnina ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Li lek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa, li lek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Kont il-femma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżnata kuljum matina llum, aħfrinna nubietna palma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba.
Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' d-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Għaruftanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. għaruftanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. għaruftanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, Enna lina itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida u nintla njuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fossi tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja l-ħina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tar-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Mala Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla Flanċi u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Infakrukom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jinbatilkom direttament id-dar. Grazzi tal-li kontu magħna, nawguralkom il-koll il-ġimgħa tajba.